One News insab informati li f'deċiżjoni tal-aħħar minuta qabel ikun konkluż id-diskors tal-budget, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi fl-aħħar sigħat iddeċieda li jmiss l-isfel il-bands tal-income tax. Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, Lawrence Gonzi kien wiegħed li se jnaqqas l-ogħla rata tal-income tax minn 35% għal 25% sa mill-budget wara l-elezzjoni ġenerali. Dan iżda baqa' ma sarx. Id-deċiżjoni tal-aħħar minuta dwar tnaqqis fl-income tax li mistennija titħabbar il-lejla qed tkun meqjusa bħala pass fid-dawl tal-fatt illi l-Gvern qed iħares lejn il-budget tal-lum bħala dak li jista' jkun l-aħħar wieħed qabel tissejjaħ l-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Il-Gvern se jiġġustifika dan kollu billi jgħid illi se jżid id-dħul tiegħu xi ħaġa illi l-esperti qed jiddubitaw. Il-Partit Laburista pubblika protest kontra l-PBS għall-iżbilanċ li qed jikkawża l-Istazzjon Nazzjonali fir-rapportaġġ mod partikolari f'dak li għandu x'jaqsam mal-budget 2012. Il-Partit Laburista kiteb ukoll l-Awtorità tax-Xandir biex tieħu azzjoni immedjata biex tara li jiġi assigurat bilanċ fir-rapportaġġ u analiżi tal-aħbarijiet. Dan mod partikolari wara dak li seħħ fil-bulettini tal-aħbarijiet tal-PBS is-Sibt u l-bieraħ. Darodu qudiem l-imħallef Michael Malija beda dej ġuri John Fenech ta' 48 sena minn San Pawl il-Baħar. Huwa jinsab akkużat bi possess u traffikar ta' 600 gramma kannabis. Il-każ imur lura għat-3 ta' Marzu tas-sena 2004. Illum huwa il-jum dinji tad-diabete, dan il-jum ilu jiġi ċelebrat mill-1991 iżda ġie rikonoxxut bħala il-jum uffiċjali minn ġnus Magħquda fl-2007. Bħalissa madwar id-dinja hawn 366 miljun persuna li għandhom id-diabete. Malta għandha l-ogħla inċidenza tad-diabete fl-Unjoni Ewropea, 11% tal-popolazzjoni Maltija. Fil-kontest ta' dawn il-fatti il-Partit Laburista permezz tal-kelliema Marie-Louise Colero Preca ikompli jenfasizza l-ħtieġa li l-Gvern jassigura l-implementazzjoni ta' kull miżura preventiva possibbli fost l-ewlenin il-promozzjoni ta' dieta bilanċjata u eżerċizzju fiżiku. Mario Monti beda jaħdem sabiex jifforma gvern ġdid bil-għan li joħroġ lill-Italja mill-kriżi kbira ta' dejn li ma' problemi waslu għar-riżenja ta' Silvio Berlusconi. L-eks Kummissarju Ewropew Mario Monti huwa magħruf għal kompetenza tiegħu fil-qasam ekonomiku. Mal-ħatra ta' Monti, il-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso u l-President tal-Unjoni Ewropea Herman Van Rompuy ħarġu stqarrija konġunta jilqgħu il-ħatra ta' Monti. Il-Pulizija Federali Awstraljana tiżomm taħt arrest 3 irġiel u mara kollha Spanjoli wara li nqabdu jittraffikaw 300 kilo kokaina. Din hija l-ikbar qabda ta' droga fl-Awstralja u din saret fil-belt ta' Bundaberg li tinsab fil-lvant tal-pajjiż. Il-temp għal komplement tal-jum mistenni jkun ftit imsaħħa b'waqt iċ-ċemxin jew ċari, il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafif għal moderat mill-Grigal li jdur mit-tramuntana għal ftit ħin u jsir ħafif. Il-baħar moderat li jsir ħafif, imbagħad baxx għal moderat mill-vant li jsir baxx. L-ogħla temperatura 19 grad Celsius, l-inqas 13 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 3.